Is-seduta tal-erba' filgħodu fil-konfront ta' numru ta' akkużati fosthom Keith Schembri, Jorgen Fenech u Konrad Mizzi bdiet bil-Maġistrat Rachel Montebello tiċħad milli tirrikuża ruħha u komplet tisma' il-kawża. Fenech, Mizzi u l-accountant Karl Cini kellhom l-akkużi miżjuda filwaqt li d-difiża esprimiet sfiduċja fl-esperti maħtura fl-inkjesta 17 Black. Id-difiża talbet ir-rikuża tal-esperti wara li rriżulta li huma l-istess esperti maħtura fl-inkjesta Vitals minħabba li l-kumpanija Harbinson Forensics Limited tinsab fi proċess ta' likwidazzjoni filwaqt li l-espert Miroslava Milanovic m'għandix il-kwalifiki neċessarji. Il-qorti ċaħditilhom it-talba għaliex in-nomina tagħhom waslet għal konklużjoni ta' evidenza li tinsab parti mill-inkjesta. L-Ispettur Brian Camilleri li kien parti minn investigazzjoni parallela mal-inkjesta xedt li l-kumpanija 17 Black kienet ta' Jorgen Fenech u li Fenech kien shareholder fl-imkien ma' Paul Apa Bologna u Mario Pulicino fil-kumpanija Electrogas. Intqal li riżulta wkoll li l-kumpaniji reġistrati fil-Panama inkisbu permezz tal-għajnuna tal-accountants Karl Cini u Brian Tonna li kellhom ukoll il-kumpanija Nexia BT u li fl-istess ħin servew bħala awdituri tal-kumpanija New Energy u OEGP. Fix-xhieda tal-Ispettur Camilleri ħareġ li Nexia BT kellha wkoll irwol fuq il-kumitat li ħad deċiżjoni sabiex l-Electrogas tirbaħ it-tender għal power station tal-pajjiż. Instab ukoll il-kumpanija MacBridge kienet reġistrata f'Hong Kong minflok f'Dubai u kienet marbuta ma' Cheng Shen, raġel li kellu r-rabtiet mal-kumpanija Shanghai Electric Power. Fil-qorti intqal ukoll li kien hemm numru kbir ta' kumpaniji differenti reġistrati f'pajjiżi vari li jagħmlu miljuni f'pagamenti bejniethom permezz ta' kontijiet fil-Latvja fosthom pagament ta' 3 miljun euro. Ir-riżulta wkoll li l-kumpanija Soka reġistrata fl-Azerbajġan kellha sem ta' 33% fil-kumpanija Electrogas. L-Ispettur irrefera r-rapport tal-Awditur Ġenerali li wara tħassib qawwi dwar il-proċess ta' kif l-Electrogas ingħatat il-kuntratt tal-Power Station. Waqt il-kontrożami d-difiża staqsiet bosta mistoqsijiet dwar tranzazzjonijiet mill-kumpanija 17 Black. L-Ispettur Camilleri konferma li ma sab l-ebda evidenza ta' pagamenti lil xi membri parlamentari jew uffiċjali pubbliċi, inkluż kumpaniji marbutin ma' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Il-qorti laqet it-talba għal ħruġ ta' ordni ta' qbitu friżar u friżat 12 miljun euro għall-akkużati kollha, inkluż il-kumpaniji minn barra Jorgen Fenech, Paul Apa Bologna u Mario Pulicino. Għal Fenech ġew friżati 18 miljun euro, 390,000 għal Apa Bologna u madwar 200,000 euro għal Pulicino.